Como kol, issa ma vanni pole, ma nafx ġealija, jow sena medjen, vanni. Ija xaħada li għaddatta taħafna għalikum, lo għenet għawek kem ġo, and the envelope, tal għem miktur. Proset, Iva. Dbassira. Iva. Dbassira, mek kem bassira, pero, naturalment dbassira, t-sir fuq xaħġa li ħatġri fil-futur. Li għanda xaqsamijek u għamma kanna iktar maħsħabek, insomma, ma l-mużiċisti, għawek kanna diktib. U fi ħafna stampi ta' strumenti differenti. Bras. Violin, per eżempju, marpa, dak xinu palissa, akkordjen, mandolina, insomma, xinu zajlobo. Insomma, ħafna. Issa, li ħatamel inti jessaq li ftit la biex ma tarax? Iva, ek. U meta jidirlek inti, ħan namel il-pages ek jena. Proset. U għed li jgħaf inti, meta trid? Iqaf. U għaf temmek, ħan naraw għara l-istrument li ġik. Emmek tista taraħ jiena. Iva proset. Dak huwa l-istrument li għażil inti, all right? Minn dak l-istrumenti kollha. U hawnhekk għandna numri. Wieħed, tnejn, tlieta, erba u ħamsa. Ħames numri u wieħed sa ħamsa. Namluhom ftitek, inħawdu, namluhom witch ma witch, u kontra xulxin, insomma, u hekk biex ma nafux li mod. Issa għandhom spaga. Sewwa. All right? Issa inti ħadd iġbed li ma spaga trid waħda minnhom ma tafx in-numru li ħadd għażel jiġifieri. Importanti li tkun waħda mhux kif. Ekku, ħan prova. Waħda biss. Waħda, ma rridx naqla dak l-oħra. Ħalla ħalla ma biżax iġbed inti. U għandek numru hemmhekk nixtieq torjaħ ukoll il-kameras. Ekku. Mela, dak huwa n-numru li għażilt int. Għalissa ersaq li naqra għandi bżon naqra l-ispazju. Proset, mela. Il-numru u għazil strument. U għawek għandi din il-kaxxa li kif qed taraw hija vojta, però hemmhekk hemm miktub, hemm dak l-envelop hemm ġew li hemm miktub dbassira. Issa jien din il-kaxxa impoġġiha hemm u nitlob li d-direzzjoni ittina ftit mużika tiegħu x'mok maestro. Instrument li inti għażilt? L-instrument kienet kitarra. Kitarra? Ma' u mek għandna erba kitarri u n-numru kien erba kif qed taraw hemmhekk m'emżej. Inkredibbli. Proset ħafna Vanni Pole, grazzi wkoll kull sera. Ovvjament minn hawnhekk għandik il-numru dan huwa numru tal-birthday tiegħi. Allura fotoliġita hemm ukoll. Vanni, grazzi ħafna sera, Vanni, tal-li kien magħna wkoll f'din is-serata spettakolari waqt il-programm tagħna.